ġejna hawnhekk fil-Gudja, proprio dej l-Aeroport Internazzjonali ta' Malta, u qegħdin fl-erja magħrufa bħala ta' bir miftuħ. Hekk ħafna drabi meta ngħaddu minn dawn l-inħawi, dejjem inħarsu l-isfel u naraw din il-Knisja filjali jew kif inhi aħjar magħrufa kappella. Il-kappella ta' bir miftuħ li hija waħda mill-kbar u li saħħa nsitra l-ewwel referenti tagħha joħduna għas-seklu 15. Din il-Knisja prominenti għal bosta deċenji serviet anke ta' parroċċa. Infatti, nafu li kienet kopri biċċiet ta' art bħalmuma ħaltarxin, ħalsafi, saħħan sitra anke Birżebbuġa. Iktar tard fis-seklu 17, meta nbniet il-Knisja parrokjali li hemm illum tal-Gudja, din il-Knisja ma baqgħetx isservi bħala parroċċa. Imma baqgħet hawnhekk kif nafuha bħala l-kappella ta' bir miftuħ. Din l-istruttura arkitettonika din il-kappella matul iż-żminijiet għaddiet minn bosta esperjenzi. Fosthom fit-Tieni Gwerra Dinjija insibu li ġarfet minn errej tal-ajru u saħan sitra waqala s-saqaf. Lejn l-aħħar tas-seklu 20 din il-kappella għaddiet taħt it-trust taħt il-ħarsien ta' din l-art ħelwa fejn sal-lum għadhom jindukrawha u jieħdu ħsiebha. Imissa nistedinkom tiġu miegħi sabiex naslu wasla sa ġewwa tal-kappella u niddiskutu element interessanti. Ninsabu propjament issa ġewwa fin-naħa ta' ġewwa tal-Knisja. U propju warajja hekk fuq il-bib prinċipali insibu dak li fadal minn affresk li kien jirrappreżenta l-aħħar ġudizzju universali. Hekk hija tradizzjoni kienet prassi fi żmien il-Medjuevu li l-liturġija l-arti ta' dak iż-żmien kienet tfakkar b'mod kostanti lil bniedem li attendi il-Knisja fl-aħħar ġudizzju. Il-għaliex huwa sabiex huwa jgħix fuq il-passi ta' Ġesu Kristu. U propju kif wieħed ikun ħireġ minn il-kappella ikun jista' jilmaħ dak li fadal minn dan l-affresk. Hekk propju lejn l-aħħar tas-seklu 20 insibu li saru diversi restawri f'din il-kappella. U kif tneħħew ma' 6 jew 7 strati ta' ġir beda ħireġ dak li kien fadal ta' dan l-affresk. L-affresk tal-ġudizzju universali ħafna drabi jkun maqsum fi tliet strati. Dak ċelesti, dak fejn l-glorja, l-ieħor tal-purgatorju u l-ieħor tal-infern. Dak li nsibu hawnhekk fil-kappella ta' bir miftuħ fadal ftit li xejn minn dak li kien oriġinali. Imma nistgħu nilmħu wkoll diversi karattri li xi drabi jieħdu anke aspett komiku ta' xjaten li qed iġorru il-nies. Mbagħad nistgħu wkoll inħarsu iktar il fuq fejn fadal immaġni tajba ħafna tal-Madonna li qed tirreferina lejn il-Missier Etern u dettalji oħrajn li fadal tal-Panteon tal-Qaddisin. Norbot ma' dak li tkellimna dwaru l-ġimgħa li għaddiet huwa l-aspett dekorattiv. U issa qed ninnutaw ukoll li iktar ma jgħaddi żmien u bħalissa qed nitkellmu fi żmien medjevali, iktar l-aspett dekorattiv qed narawh jola l fuq. Iktar tard nibdew insibu ħafna iktar dekorazzjoni fin-naħa ta' fuq tal-knejjes tagħna, mod speċjali s-soqfa. Għalkemm fl-1575 Monsinjur Dużina jagħtina rendikon ċar tal-kappella u jikteb fid-dokumenti tiegħu li kienet għadha tiffunzjona u kienet mamra b'kollox. Imma iktar tard mal-wasla tal-kavalleri dan l-istil arkitettoniku qisu ma baqax moda. Iktar tard mal-bini tal-belt propju ftit żmien wara l-assedju l-kbir naraw li l-istil barokk jieħu iktar prominenza. U kif nafu, kif ġieli rajna anke fil-knejjes tagħna, l-istil barokk ikun iktar prominenti fejn tidħol arti u dekorazzjoni.